Yes, mela, mentalment trid tkun lesta illi ħad tiġi preżentata b'ħafna tentazzjoni. U mhuwiex żmien li toqgħod tgħid le għal kollox, jiġifieri dan mhux ħajja li tgħid isma' jiena ħammur l-ikla ma tal-familja, ma tax-xogħol u noqgħod bidejja krossjati. Impossibbli. Impossibbli u mhijiex ħajja, mhix pjaċir. Kieku pjaċir ngħidlek għamilha tax tgħix kemm ħadd pjaċir. Ma minti ħadd tieħu xejn pjaċir. Mela, però rridu nippreparaw ruħna mentalment illi jisma' l-ewwel nett ħanaqgħu aħna, ġifieri hemm ċans kbir li nisbaljaw, nitfarfru, inqumu u nkomplu. Imma jien neħdu xejn perspettiva wkoll. Ħafna drabi li kliet ikunu just one-offs, fl-ima sens. Mela pereżempju għandi lista f'parti tax-xogħol fil-għaxija. Għandi dik li klant il-kunjata fil-għodu. Mhijiex ġurnata sħiħa, tgħidli ma fi Christmas Day u New Year's Day ġurnata. Nifhem, però dawk huma qishom jumej fis-sena. Kważi. Jew ejja ngħidu inti b'kollox kollok xi erba' bħalhom daw b'kollox. Jiġifieri mhijiex laqqa skuża li tgħid min fil-għodu naqbad inkaxkar għax il-lejla xorta ħanaqa. Għaliex, għax da bħal kollox. Meta inti tagħmel plus, meta taqqat l-ikel kollu li qed tikol flimkien. It-total ħajjiġi ħafna iktar milli kieku inti titħanżer jekk nistgħu ngħidu hekk fil-għaxija biss. Mela dik number 1, naqra perspettiva. Number 2, ċertu tips żarrom il-data x'nistgħu nagħmlu biex anke meta qegħdin hemm, flok ma morru qisna bil-ġuħ u l-ewwel ħaġa li naraw inkaxkru, aħna jista' jkollna naqra kontroll. Kif? Mela number 1, idealment qabel ma tasal x'imkien tkun kilt u xrobt biżejjed, ara, il-famuż Christmas Day naħseb ġifieri din il-mentalità li ħafna drabi jgħidulek ħu tazza kbira ilma nofsija qabel ma tibda tiekol. Pereżempju, dik tista' tgħin ħafna f'dan iż-żmien proset Romilda. Ukoll illi jekk inti tajt isma' jiena ħadd xi ħaġa ħafifa qabel mort, jien naf għamilt selid. Qabel ma naf li l-lejla ħireġ niekol, jien naf semmi li eżempju Romilda. Ħammar niklu buffet. Għalli żgur kilna kemm ridna. Illi inti biex tikkontrolla kemm ħadd ikol dak il-buffet. Ħadd selid biex imlik. Tgħidli imma dak mhux plus. Mela sewwa jiena ħammur il-buffet u mbagħad ħa nispiċċa nżid is-selid ukoll. Le, inti s-selid se tieħdu biex meta tasal hemm, flok ma tibda timla l-platt minn kollox tant għandek ġuħ, tiġri ħafna anke. Taħsibha, di tiġri anke meta n-nies imorru jixtru, Romilda. Jekk tmur supermarket bil-ġuħ, tipikament tant tibda ġib affarijiet għax isu għajnek ikunu kbar minn zaqqek. Ita sal id-dar tgħid, x'il Marelli. Dawn kelli bżonnhom jien. U għar minn hekk jekk ikun buffet li kelli msajjar lest, it-tendenza hija s-saħila ġibtu fil-platt. Ħasra nar mieħu, min jaf kemm tfal imutu bil-ġuħ, ħanaqbadlek naqra ma' di, fġieħ il-bambi. It-tfal imutu bil-ġuħ. Jekk inti għandek li kell fil-platt u għarmejtu, lilhom ma miltilhom l-ebda deni, lilhom ma tistax tibatilhom li kelli għandek, jekk inti dak iż-żejjed kiltu inti, għamilt iktar ħsara milli ġejt. Għax inti number 1 ġismek bida juri kemm għandek limitu, jekk bqajt ittieħ ħajreġixxi b'modi differenti. Truq ta' stonku tqallih, bagħad hemm min jgħidlek laqqas ħaq ġew il-festi għamil 3 ijiem buġieħ ta' Indiġestjoni. Indiġestjoni. Bir-raġuni ta' parsi għax ta' parsi ħafna drabi tkun ta' għax ħasra naħli. Ħasra tkompli tiekol għax inti m'intix id-dustbin. Għarajt dak id-dustbin intu ħiżejjed. Il-kwistjoni tkun li meta jkollna daw li kliet nispiċċaw morna kilna l-ikla u mbagħad wara jkun fadal id-deżert u d-deżert ma jkunx hemm tip wieħed ikun hemm xi tlieta u rridu nipprovawhom kollha. Issa dwar ix-xogħol kif ser nippreparaw ruħna wkoll. Preċiż. Mela, idealment Romilda, jekk għal-mod tal-kelma dak li jkun minn qed jarana forsi mdorri jieħu 10 drinks ħanġib eżempju hekk. Tista' inti xorta toħroġ u tixrob. Number 1, is-suq. Jiġifieri llum hemm it-taxis hemm l-affarijiet tista' tasal kif trid. Hemm trasport pubbliku wkoll. Mela, ejja ngħidu li xorta tieħu 10 drinks. Però jekk ngħidu għal-mod tal-kelma. Mela inti ħadd drink alkohol u mbagħad ħadd wieħed sparkling water. Erġajt ħadd alkohol, sparkling water. Alkohol ieħor still water. Għalfejn qed insemmi l-ilma. Mela l-ilma apparti għax ma fihx kaloriji, l-alkohol li għamillek Romilda illi jibda jisraqlek mill-livell tal-ilma f'ġismek. Il-fluids. Il-fluids. Mela inti trid li terġa' tagħti lil ġismek lura dak l-ilma li qed jinsteraq. Għalfejn imma. Ħalli number 1 mhux tistordi mix-xejn. Number 2, u tiġri ħafna niżel isturdament, għax speċjalment hemm min jemmen Romilda illi biex fil-libsa noqgħod sew ħin nagħmel dakinhar ma nikol xejn. Ma l-ewwel żewġ drinks u tarhom Żgur, fuq stonku vojt. Ineħħu qaċtu tiela u dar ħafna ħsara. Mela matul il-ġurnata xorta ara li qed tiekol, speċjalment jekk rix tixrob għax l-alkohol fuq dak l-istonku vojt ħajamillek ħsara kbira. Jekk forsi mhux fit-tul ta' żmien għal dakinhar. Mela, oħra, l-ilma għalfejn huwa importanti wkoll, mhux biss ma nistordux, imma jekk inti tkun matul is-sena tagħmel daqsxejn exercise, inti tkun rabbej ċertu toning, tkun ħadd ċertu struttura. L-alkohol qed jattakkalek direttament dak it-toning.
Permezz tal-ilma ħadd naqqas naqra minn dak l-impatt. Ok. Però again, idealment, anke meta qed nixorbu jkun hemm xi pleter Għax ikun hemm dilution qed nifhem sew. fost l-oħrajn. Ok. Ikun hemm xi ikel bħal pereżempju ngħidu aħna xi laħam, xi chicken, xi ġobon, affarijiet li fihom il-proteini. Ħalli dak il-muscle tone li inti tant stinkajt biex rabbejt, tipproteġih u tieħu ħsiebu. Issa, mentalment kif se nippreparaw ukoll. Idealment, meta ma jkollniex daw l-events, biex anke jkollna aktar enerġija għal daw il-ġranet, norqdu u nqumu fl-istess ħin. Issa ovvjament jekk tagħmel xi lejl barra diffiċli. Kont se ngħidlek impossibbli kważi. Ekku, però iktar ma tipprogramma ruħek hekk, iktar ħajkollok enerġija, iktar moħħok ħajfunzjona sew u iktar ħadgawdi dan iż-żmien. Tajjeb ħafna. Ovvjament fl-aħħar tmim tal-intervista importanti maslu kollha awguri. Dawn kura li l-kull min kellu x'jaqsam miegħi dis-sena. Għax hemm ħafna nies lemula, by the way, nista' vera ħażina. Kont se ngħidlek. Nawguraw dawk il-persuni kellek iċ-ċans tiltaqa' magħhom din is-sena. Eżatt. Speċjalment il-kru tagħkom hawnhekk li dejjem jilqawna u grazzi ħafna ta' kollox, l-Alfred. Nawgura kulħadd sena mill-aqwa, issa s-sena tajjeb kif tibdija normalment hemm ċans tkompliha. Riżoluzzjoni? Riżoluzzjoni, jiena ma ngħidx oqgħod l-ewwel tas-sena, hu azzjoni flok riżoluzzjoni. Jekk hemm xi ħaġa x'issewwi, tistennix laqqas sal-miliet. Għamel xi ħaġa issa għax iktar ma tieħu azzjoni malaj, iktar aħjar. Grazzi lilek Mattejus, nawguralek li sbaħ xewqat f'dawn iż-żminijiet ta' festil milli tittajjeb u s-sena tajba. Grazzi ħafna lilek ukoll. U ovvjament anke lilkom it-telespettaturi dejjem nawguralkom dawn l-affarijiet kollha importanti tibqgħu issegwu Kalamita.